Intemm ix-xogħol kollu tal-kxif tal-pilastri fil-Bażilika tal-Isla wara li xurilu kienet skoperta skultura taħt dawn il-pilastri li ma' skultura llum hija esposta għal kollox jonqos biss li tkun restawrata wara numru ta' studji li jridu jsiru. Min tarif li għandu One News jirriżulta li waqt ix-xogħol instab li wieħed mill-pilastri kien kollu indurat bid-debb. Xi ħaġa li issa jridu jsiru l-istudji dwarha filwaqt li jkun analizzat tistax tkun l-istess sitwazzjoni fuq pilastri oħrajn. Kien waqt xogħlijiet strutturali fil-Knisja fit-23 ta' Jannar li għadda li l-ħaddiema ndunaw b'dawn il-biċċiet ta' skultura taħt pilastru minnhom. Interessanti wkoll il-fatt li ma kienx l-istess skultur li ħadem fuq dawn il-pilastri iżda minn tal-inqas kienu tlieta. Quddiem dan kollu fl-aħħar jiem inżammet laqgħa mal-esperti kollha biex ikun deċiż se jsir issa li ntemm l-ewwel proċess. Fil-preżenza tal-membri tal-boards tal-Awtorità tal-Ippjanar, Periti u Skulturi ġie miftiem li wara l-21 ta' Settembru ser tibda t-tieni fażi tal-proġett li jikkonsisti fil-konsolidazzjoni ta' din l-iskultura. Dan huwa xogħol delikat ħafna u għalhekk jieħu ħafna żmien. It-tielet fażi mbagħad se tkun ir-restawra ħari ta' din l-iskultura. Din is-sejba mhux mistennija ntlaqtet b'mod tajjeb ħafna mill-komunità Senglejana li fl-aħħar ġimgħat segwit pass pass il-kxif ta' dawn il-pilastri u issa tistenna bħerqa l-passi li jmiss li se jkunu qed isiru wkoll grazzi għall-appoġġ tal-Ministeru tal-Infrastruttura.